Il-Programm Malti ta' ċittadinanza b'investiment daħħal iktar minn biljun euro mill-bidu tiegħu u seta' jagħmel 250 miljun euro oħra li kieku ma kienx hemm il-proċess ta' skrutinju. Bejn Lulju tal-2017 u Ġunju tal-2018, il-programm daħħal aktar minn 260 miljun euro b'160 miljun minnhom ġejjin minn kontribuzzjonijiet. Id-dħul totali mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment kien kważi 992 miljun euro, iżda meta tikkunsidra dħul mill-miżati tal-ewwel sena l-ammont jaqbes sew il-biljun euro. Ir-rapport maħruġ mill-Uffiċċju tar-Regolatur juri li 62% tal-applikanti kienu Ewropej, filwaqt li l-Asjatiċi ammontaw għal terz tal-applikanti u huma l-iktar grupp ta' investituri li qed jikbru fih dan l-istess programm. Filwaqt li nġabru biljun euro, il-programm ta' ċittadinanza b'investiment irrifjuta kwart ta' dawk li applikaw u għaldaqstant ġew rifjutati kwart ta' biljun euro fi flus. Minkejja li hija somma kbira, din kienet meħtieġa sabiex il-programm iżomm l-integrità tiegħu. Programm li minkejja l-attakki kontrih mill-membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti, il-Kummissjoni Ewropea approvatu bla problemi. Matul l-istess perjodu, 266 applikant u 648 dipendenti tagħhom laħqu l-proċess ta' naturalizzazzjoni. Mill-bidu tal-programm, madwar 3000 applikant akkwistaw iċ-ċittadinanza Maltija. Bejn Lulju 2017 u Ġunju 2018, l-applikanti investew ma' 30 miljun euro fi proprjetà biex bekk l-investiment totali taħt l-programm qabes il-100 miljun euro. Bħala medja nefqu viċin il-1,200,000 euro, ċifra li hija iktar mit-triplu minn dak meħtieġ. Ir-riżultaw ukoll li fl-aħħar sentejn il-persuni fih dan il-programm bdew jippreferu li jikru l-proprjetà milli jixtruha. Ir-rapport qal ukoll li n-numru ta' entitajiet li huma liċenzjati biex jissottomettu l-applikazzjonijiet kompla jikber u issa laħaq il-159. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.